Il-minuta tibda issa. Gabriel Zammit, kuratur u kittib. Gabriel, kif bdiet il-karriera tiegħek fis-settur kulturali? Tista' tgħid li l-imħabba l-arti minn dejjem kienet hemm. U wara li gradwajt fil-filosofija kif tista' timmaġina kelli iktar mistoqsijiet milli tweġibiet. U ħassejt li forsi ftit minn dawn il-mistoqsijiet setgħu jsibu risposta fid-dinja tal-arti. U x'temi jinteressawk bħala kuratur? Dawk l-esperjenzi li jiċċallenġjawna bħala bnedmin, esperjenzi u emozzjonijiet li forsi jagħtuna opportunità biex nifhmu b'mod iktar profond l-umanità tagħna. X'inhu l-irwol tiegħek fi Claycraft Concept? Jiena il-kuratur ta' Claycraft Concept u din l-esibizzjoni ħatkun qed tħares lejn artisti li jużaw it-tafal b'mod differenti. Allura nagħtu perspettiva wiesa ta' ċeramika u t-tafal kif tintuża t-tafal fl-arti hawn Malta.